Fil-konferenza ġenerali li ser titlaqqa fl-aħħar ġimgħa ta' April, mistennija jiġu konfermati ħatri ġodda fih dan l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Daniel Mikallef mistenni jkun il-President il-ġdid tal-Partit Laburista. Dan wara li n-nomina tiegħu kienet l-unika nomina l-kariga ta' President li rċiviet il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista. F'kummenti li tal il-One News, Mikallef sostna li l-partit se jżomm f'moħħu id-distinzjoni bejn l-operat ta' partit u dak ta' gvern. Bħala Partit Laburista fil-Gvern, aħna rridu nkomplu niġġeddu bħala partit biex nanteċipaw iż-żmien u nħarsu lejn l-isfidi li għandna qudiemna, rridu nkomplu nżommu kuntatt kontinwu man-nies u jdnejna mal-art, nisimgħu n-nies u naraw li dawk id-drittijiet li huma dover li jingħataw lin-nies jingħataw lin-nies, l-inġustizzji li saru sir ġustizzja magħhom, filwaqt li bħala partit inħarsu li żminijiet li ġejjin kif qed diġà nkomplu niġġeddu, nkomplu nħarsu lejn l-isfidi li għandna qudiemna b'entużjażmu. Il-Partit Laburista mistenni jkollu wkoll segretarju organizzattiv ġdid. Dan huwa William Lewis. Lewis sostna li l-Partit Laburista ser jibqa' jiġġedded u jkun dejjem aktar viċin il-poplu. Il-perspettiva tiegħi tal-Partit Laburista fil-Gvern hija li dan jibqa' dejjem viċin il-poplu. Għalhekk jiena fil-kariga ġdida li jekk Alla jrid jekk jiġi approvat mill-Eżekuttiv Nazzjonali se nkun qiegħed nokkupa, ħankun inkompli nibni fuq dak li sar fil-passat biex l-attivitajiet li norganizzaw ikunu iktar oriġinali u anke bdiera aħjar u biex bekk dan lan ikun biex niġbdu iktar nies lejna li dawn iħossuhom iktar komdi f'dan il-moviment. Wiċċ ieħor ġdid fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista ser ikun Mark Vella Bonnici li mistenni jokkupa l-kariga ta' Segretarju Internazzjonali. Vella Bonnici sostna li matul dawn il-5 snin in-nies ser ikunu qed jinnutaw gvern b'differenza. Naraw ċertu tibdiliet, forsi n-nies għadhom ma drawx daw it-tibdiliet bħala xi ħaġa naturali għal dan il-pajjiż għax drajna f'sistema kemm xi antikwata, għandna bżonn nagħtu ċans f'dan il-moviment ġdid, dan il-gvern ġdid ikompli jmexxi u naraw ovvjament iktar ma jgħaddi żmien iktar il-frotta tat-tibdil jibda joħroġ. Dawn it-3 membri ġodda ser ikunu qed jinħattru wara li Stefan Zrinzo Zoppardi, Alex Xiberra Strigona u Reat Zoppardi ddeċidew li ma jerġgħux jikkontestaw għal karigi l-ġodda li kellhom f'dawn l-aħħar snin. Dawn kienu jokkupaw il-karigi ta' President, Segretarju Internazzjonali u Segretarju Organizzattiv rispettivament. Intant Mario Fava bħala l-President tas-sezzjoni tal-Kunsilliera ser ikun membru fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista.